Priġuniera fil-faċilità korrettiva ta' Kordin ittieħdet l-isptar Mater Dei li instabet mitlufa minn sensija fiċ-ċella tagħha. Jidher li l-mara pruvat tagħmel suwiċidju. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalulna li l-mara nstabet tal-ħabta ta' 8 tal-4 filgħodu fejn immedjatament ittieħdet l-isptar Mater Dei. Jidher il-kundizzjoni tagħha hija waħda stabbli u issa qalbet għall-aħjar. Fis-sqarrija l-awtoritajiet tal-ħabs qalu li l-mara kienet kontinwament taħt monitoraġġ minn psikjatra bl-aħħar vista seħħet fit-3 ta' Ġunju li għadda. Fir-rapport tiegħu dejjem skont it-tmexxija tal-ħabs, il-psikjatra rrimarka li l-persuna in kwistjoni kienet qed tagħmel progress filwaqt li ma kienx hemm riskju ta' suwiċidju. B'dan il-każ ġew informati l-Pulizija tad-Distrett filwaqt li nħattret inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Dimek. Sissa għadha ma ħarġet ebda stqarrija mill-Gvern dwar dan l-inċident, anke l-Ministeru tal-Intern għadu totalment fil-muta. Din l-aħbar tkompli tqajjem tħassib dwar il-mod ta' kif qed titmexxa l-faċilità korrettiva ta' Kordin, fejn fix-xhur li ilu jmexxi l-ħabs il-Kurunell Alexander Dalli mietu 11 persuna. Ix-xahar li għadda l-Partit Nazzjonalista nida l-ewwel set ta' proposti dwar id-detenzjoni b'dixxiplina u b'dinjità frott il-ħidma tal-clusters politiċi. Dawn il-proposti jindirizzaw b'mod konkret is-sitwazzjoni ta' fullar fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li dejjem qed toqrob lejn kollas, tantu hekk li bħalissa fil-faċilità hemm id-doppju tal-popolazzjoni illi tiflaħ. Għal dawn l-aħħar xhur Net News talab li jingħata permessa biex jagħmel rapportaġġ mill-ħabs, iżda dan l-istazzjon ma natax l-opportunità li jidħol bil-kameras tiegħu.